Wara il-maltempata li ħakmitna fl-aħħar jiem u ħallit reperkussjonijiet infrastrutturali devastanti f'diversi nħawi, issa il-Gvern permezz tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u Infrastructure Malta se jkun qed jagħti appoġġ dirett għal azzjoni immedjata fejn hemm bżonn. Fi-stqarrija l-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi ħabbar li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed jitlob lill-Kunsill li jirrapportaw il-ħsarat ikkawżati, partikolarment dawk li jippreżentaw periklu imminenti, sitwazzjonijiet ta' emerġenza jew li affettwaw l-aċċessibilità billi timtela il-formula li ntbatet lil kull kunsill jew f'każ ta' diffikultà iċemplu fuq in-numru 22922222. Dil-azzjoni tingħaqad mal-interventi immedjati li diġà ttieħdu f'numru ta' żoni kostali fejn maltemp ikkawża l-akbar ħsarat fosthom fil-Mellieħa, Witilajn, ix-Xajra, il-Karkara u Arlabsi fil-limiti ta' Siġġiewi fost oħrajn. Il-Ministru responsabbli Chris Bonnet sostna li b'dan il-mod il-kunsilli se jiffaċilitaw is-sistema biex isiru t-tiswijiet meħtieġa b'effett immedjat. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli għax-xogħlijiet pubbliċi Omar Farrugia ringrazzja l-kunsilli u l-ħaddiema li qed jassistu biex dawn il-ħsarat jissewwew mill-aktar fis u b'mod sigur għal komunitajiet lokali. Sattant l-appell jibqa' li l-pubbliku m'għandux iżur żoni kostali fejn ingħalqu mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex tkun imħarsa s-saħħa u s-sigurtà tal-poplu. Din it-tħabbira wkoll saret wara li l-erba' il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza ma' ġurnalisti li l-Gvern mhux se jħalli l-ħadd waħdu la darba l-ekonomija nazzjonali b'saħħitha tippermetti l-appoġġ kif seħħ f'ċirkostanzi oħrajn diffiċli fl-aħħar snin. Naturalment hemm konna gvern li kull meta l-pajjiż ġie rinfaċċat kontingenza kienx pandemija dak li nqala warajja kriżi tal-inflazzjoni, kriżi tal-enerġija, dejjem adottajna prinċipju wieħed dak li ma nħallu lil ħadd waħdu.